Fl-aħħar 24 siegħa persuna oħra fieqet mill-coronavirus f'pajjiżna, filwaqt li persuna oħra irriżultat fil-pożittiv għal dan il-virus. Għalet dan is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci fl-aħħar aġġornament għal din il-ġimgħa. Fil-fatt l-unika każ li feċ fl-aħħar 24 siegħa irriżulta minn 1560 test biex bekk sa issa b'kollox saru 57,784 test għal coronavirus f'pajjiżna. F'dan il-każ ġdid in-numru ta' każijiet konfermati ta' coronavirus jgħoddu is-600 każ. B'dan l-aħħar aġġornamenti total ta' nies imfejqa issa tela għal 469 persuna filwaqt li l-każijiet attivi bħalissa jgħoddu għal 125 biss. Kellna persuna ta' età bejn 20 u 29 sena, 30 u 39 sena kellna żewġ persuni u persuna oħra bejn 70 u 79 sena. Minn dawn kien wieħed mill-li ħarġu r-riżultati tal-bieraħ u t-tlieta l-oħra mir-riżultati tal-ġurnata ta' qabel. Il-Professur Gauci spjegat ukoll li 8 pazjenti jinsabu rikoverati fl-Isptar Boffa, 6 fl-Isptar San Tomas, 6 pazjenti oħra fl-Isptar Mater Dei u 5 pazjenti fl-Isptar Keringrek. Dan fil-waqt li s-sodot fit-taqsima tal-kura intensiva jinsabu kollha vojta. Intant fuq Twitter il-Kummissjoni Ewropea rringrazzjat lis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci tax-xogħol li qed tagħmel u talli naqdet mat-tim ta' rispons globali fil-ġlieda kontra l-imxija tal-coronavirus. Dan it-tim ta' rispons twaqqaf mill-Kummissjoni Ewropea taħt it-tmexxija ta' Ursula von der Leyen sabiex il-kontinent Ewropew jirrispondi għal din l-imxija b'mod koordinat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.